Fil-preżenza tal-President ta' Malta, Miriam Spiteri De Bono, u l-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali, Stefan Zrinzo Azzopardi, l-Awtorità tal-Artijiet trasferiet proprjetà fi triq Fleur-de-Lis f'Birkirkara l-Malta Community Chest Fund sabiex tkun tista' tintuża bħala parti minn proġett pilota li sejjen persuni vulnerabbli jgħixu ħajja aktar indipendenti fis-soċjetà tagħna. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi saħaq li dan il-pass juri l-impenn tal-Gvern biex juża l-assi pubbliċi bl-aħjar mod possibbli għal benefiċċju tal-komunità kollha kemm hi. Huwa qal li dan il-ftehim huwa eżempju ċar ta' kif il-Gvern qed jagħti valur soċjali lil proprjetajiet pubbliċi billi jagħmilhom aktar disponibbli għall inizjattivi li jagħmlu d-differenza fil-ħajja tan-nies. Filwaqt li ringrazzjat lill-Gvern għal din l-inizjattiva, il-President Spiteri De Bono sostniet li l-Malta Community Chest Fund sa mit-twaqqif tagħha dejjem kellha lan li tindirizza il-bżonnijiet tal-vulnerabbli ħalli tkun tista' tifrex u ssaħħaħ is-servizzi li toffri fil-qasam soċjali. Semmit li dan huwa l-ewwel pass fl-implementazzjoni ta' dan il-proġett pilota. Il-Community Chest Fund bħal kemm il-darba kemm ili hawn barra il-kura tal-kanċer u anke l-kura oħra għandha rwol soċjali u rridu naraw kif dan ir-rwol soċjali li qed ikollna min qed jersaq lejna b'ċerta talbiet u b'ċerta bżonnijiet nissodisfawh.